L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura imnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġelwa tnissel u tnibbet u tagħti iż-żerja lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Iż-żerrija waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u ssaqqija u tanija bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' Alla mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Iż-żerrija waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Hekk int ħejjija, issaqq ir-raddiet u twitt it-tub tagħha, bl-irxiex trattaba u tberkilha żrieraħ. Fawwart is-sena bit-tjubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Iż-żerrija waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida il-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Il-merat jintlew bl-imrieħel, il-widien jinksew bil-qamħ, jgħajtu l-koll u jannu bil-ferħ. Iż-żerrija waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. It-tieni qari mill-ittra ta' San Pawla Apostol ir-Rumani. Ħuti, jien għadni perswas li d-batijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li qatt trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-revelazzjoni ta' Wlied Alla, għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruqa, mhux minn rajħ, imma minħabba dak li xeħtu taħta. Bittama li l-ħlejjaq huma wkoll qed ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitnied bl-uġieħ tal-ħlas u mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folol hekk kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-koll wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U qalilhom, darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa u jiżra xi żerjat waqgħu mal-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott, min 100, min 60 u min 30. Min għandu idnejn ħajjisma'. Resqu lejh id-dixxipli u staqsewh għaliex tkellimhom bil-parabboli. U weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna tas-smewwiet, iżda lilhom dan ma kienx mogħti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx,
jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk iseħħ fihom il-profezija ta' Iżajja li tgħid tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset għax kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena nfejjaqhom. Intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela isimgħuha intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Immeruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġi fuqu l-għawġ jew isib minħabtu minħabba l-kelma u malar jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma. Iżda l-inkwiet żejjed għal ħajja tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha. U tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u liħor 30. Il-kelma tal-mulej.